Qatt ma mort nikol ma' Jorgen Fenech. Hekk laqa ruħu diversi drabi għal ta' mistoqsijiet li sarulu dwar ir-relazzjoni li kellu id-direttur ta' taxxa Marvin Gerti mal-imprenditur Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. E kif komplet tinstema l-inkjesta pubblika dwar dan id-delitt, Gerti sarulu mistoqsijiet dwar il-kumpanija 17 Black u dwar ħlas ta' taxxi. Gerti saħaq għal darba darbtejn li ma jistax iwieġeb mistoqsijiet dwar taxxa jekk mhux bil-permess tal-Prim Ministru. Fin minnhom waqt li kien fuq il-pedana tax-xhieda, Gerti kien mistoqsi dwar messaġġi li kellu ma' Jorgen Fenech fejn l-imprenditur tkellem dwar ħlas ta' taxxa. Għal-mistoqsija tal-avukat Therese Komodini Kakija li qed tirrepreżenta lill-familja Caruana Galizia dwar x'fehm meta fil-messaġġ Fenech kitiblu l-kelma saħħara, Gerti wieġeb li ma fehem xejn. Komodini Kakija saqsitu allura għalfejn kien wieġeb bil-kliem "No problem, brother" u x'tip ta' relazzjoni kellu ma' Fenech. Id-direttur tat-taxxa baqa' jinsisti li ma kellux relazzjoni mill-qrib ma' Fenech, madankollu qal li l-imprenditur kien offrilu ġob, xi ħaġa li hu rrifjuta. U kien mistoqsi għatta mistoqsijiet dwar il-kumpanija 17 Black u anki E-Grant u Hernville. Mingħajr ma ta' dettalji, id-direttur tat-taxxa qal li d-dipartiment kien għamel l-investigazzjonijiet li kellhom isiru f'dawn il-każi. U għal-mistoqsija dwar fiex waslu, Gerti qal li l-investigazzjonijiet qegħdin fi stadji differenti. Untalab mill-bord biex fi żmien ġimgħa meta reġa' mistenni jixed jipprovdi informazzjoni dwar diversi persuni u kumpaniji ta' interess tal-inkjesta. Xed ukoll fl-istess seduta l-eks kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar li madankollu ta' xhieda tiegħu wara bibien magħluqa. Din inkjesta qed tinstema mill-bord magħmul mill-imħallef irtirat Michael Malija, l-imħallef emeritu Joseph Said Policino u l-imħallef Abigail Lofaro.